Arġeniżi. Għaltkom tħabbat 6-6 għal-Patruna Marija Annunzjata. Merba fil-pjazza tagħha u la tagħha il-pjazza tagħna. Bħal muħal tarxin kollu tagħha u tagħna. Saħħa kbira ta' nies. Entużjażmu li ma bħalu. Kollox laqwa u akbar minn qatt qabel. Għat-tieni sena nippreżentalkom il-Knis Astrium. Wirja spettakolari tal-lob tan-nar mużikali organizzat mis-sezzjoni żgħażagħ u l-partitarji fiħdan l-għada mużikali Marija Annunzjata. Maqut mal-ħila piroteknika tal-għada tan-nar San Gabriel. Sinerġija waħda ta' għada, nar, mużika u festa. Kollox għalikom partitarji titolaristi. Kollox għalija Marija Annunzjata, patruna tagħna, il-vera festa ta' Tarxien. Been
xuna, xejra tiralina e turuna, bancata l-ultu ċentru tajruna, kelle kumbieġi għaxlina e baxxuna, il-sekundarji kolla uħorġu il-tawlu, għarawna kelli, għasminnu mal-rom takom, takom għarana kelli, għaruna għallinaru, mettoro għawreli, l-arrozza għatma jistarina, tassernu kemm jgħu għalina, għax bil-briju id-disir, ejna bil-briju, dejjem bil-ħmeri, għalkum id-jibulli, reċtu l-għakku biex t-għamrati, huwa għal-zbur, tajmux Bye.